Matul il-jum tas-Sibt komplew l-attivitajiet ta' Misraħ il-Miliet, attivitajiet li qed ikunu organizzati fid-Dar Ċentrali tal-Partit Nazzjonalista. Is-Sibt wara nofsinhar kienet organizzata attività immirata għat-tfal ta' kull età, imżewqa b'diversi logħob għat-tfal, kant, sfin u anke face painting. Dan fil-waqt il-ġimgħa filgħaxija fid-Dar Ċentrali ittellet serata ta' divertiment għall-familja kollha, imżewqa b'kant, mużika u sfin minn diversi artisti lokali u anke barranin. L-attivitajiet ta' Misraħ il-Miliet fetħu l-ħamis filgħaxija bl-inaugurazzjoni illi saret mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech u bil-partiċipazzjoni tal-grupp Extend u La Voix Harmonies. Matul dawn il-jiem id-Dar Ċentrali tal-Partit Nazzjonalista se tkun miftuħa kuljum, tilqa' lin-nies għal dawn iż-żmien ta' festi, bl-istends beħ ta' ponsetti, ħelu u xorb tradizzjonali tal-Miliet, kif ukoll wirja ta' prasepji. Intant il-ħadd fid-Dar Ċentrali tal-Partit Nazzjonalista se ssir il-maratona ġbir ta' fondi fejn il-pubbliku qed ikun imħeġġeġ sabiex jagħti id-donazzjoni tiegħu, donazzjoni li se tgħin sabiex ikompli jsir investiment f'apparat, dan sabiex il-Partit Nazzjonalista jkompli jwassal il-messaġġ tiegħu b'mod partikolari permezz tal-istazzjon tar-radju Net FM. Il-maratona se tixxandar live kemm fuq Net Television kif ukoll fuq Net FM minn-11 ta' filgħodu sa 11 ta' filgħaxija u wieħed jista' jagħmel id-donazzjoni tiegħu permezz tat-telefon jew SMS jew billi jasal wassa sad-Dar Ċentrali tal-Partit Nazzjonalista. Imbagħad it-3-12 ta' Diċembru se ssir lejla ta' mużika u rakkonti marbuta mal-Miliet li tibda fis-7:15 ta' filgħaxija.